Il-Prim Ministru Robert Abela jnaqat mal-bqija tal-mexxejja Ewropej f'Ċipru għal laqgħa informali tal-kapijiet ta' stat jew gvern Ewropej. Il-laqgħa jimqasma fuq jumejn. Il-mexxejja Ewropej intlaqgħu fil-Gżira Ċipriotta l-ħamis fil-għaxija f'Ajanapa. Fl-ittra ta' stedina tiegħu li bat lill-membri tal-Kunsill Ewropew, il-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa wera l-fema li din il-laqgħa waslet f'mument kruċjali għall-aġenda tal-Unjoni Ewropea. Ifisser il-laqgħa bħala mument għal koordinazzjoni u gwida politika oħra fid-dawl tal-kriżi li għaddejja fil-Lvant Nofsani u l-impatt tagħha fuq l-ekonomiji Ewropej. Hawnhekk il-mexxej Ewropej mistennija jkomplu jibnu fuq id-deċiżjonijiet li ttieħdu fil-Kunsill Ewropew ta' Marzu li għadda, b'mod speċjali dwar kif l-Ewropa issa tkun qed tindirizza l-kriżi tal-enerġija b'effett tal-gwerra. Mill-ittra ta' stedina ta' Costa joħroġ ukoll il-ħamis fil-għaxija fil-preżenza tal-President Ukren Volodymyr Zelensky għandha tiġi trattata wkoll il-gwerra fl-Ukrajna. Dan isegwi l-aħbar li l-Unjoni Ewropea approvat is-self ta' 90 biljun euro għall-Ukrajna u ħarġet pakketti ieħor ta' sanzjonijiet kontra r-Russja. U fin-nofsinhar tal-ġimgħa filgħodu din id-darba fil-kapitali Ċipriotta Nikosija jew kif inhi magħrufa bil-Grieg Lefkosja. Il-laqgħa sa tieħu dak li Costa sejjaħ pass importanti fit-triq lejn ftehim dwar il-pjan tanfiq fit-tul illi jmiss tal-Unjoni Ewropea. Qal li għandha tiġi pprovduta gwida politika għal ħidma fuq il-qafas finanzjarju pluriennali għall-2028-2034. Din id-diskussjoni kellha ssir f'Marzu iżda kellha tiġi posposta. Miġdijt il-ġimgħa wkoll id-diskussjonijiet se jitrattaw il-gwerra fil-Lvant Nofsani, il-konflitt propju li għaddej fl-Iran li Costa fl-ittra ta' stedina tiegħu deskrivjahom bħala serji anke għall-Unjoni Ewropea. Nfakru li l-laqgħa informali hawnhekk tal-mexxejja Ewropej tissir anke fl-isfond tal-Presidenza Ċipriotta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Andrea Rossitto għal TVM News minn Ċipru.